F'dawn l-aħħar jiem ġriet il-kelma li l-Ministru u s-Segretarji Parlamentari maħtura l-4 filgħaxija ma sabu xejn fl-uffiċini tagħhom, lanqas sempliċiment stationery. Diversi ġurnali lokali jirrapportaw dak li sabu, kif ukoll ippubblikaw ritratti tal-istat li fih sabu l-bini, illi minnu kellhom jibdew joperaw. Il-ġurnal The Times ta' Tnejn ikkwota lill-Ministru Leo Brincat jgħid li kull ma sab fil-Ministeru tiegħu f'Santa Venera kienet sistema tal-IT wieqfa u sistema ta' CCTV ma taħdimx. Qal li ma kien hemm l-ebda karti, l-ebda computers jew inkella saħansitra stationery. Anke l-Ministru Mary Louise Colero Preca qalet li ma sabet xejn fil-Ministeru tagħha fil-Belt Valletta, la computers, la telephones, la files u lanqas stationery. B'reazzjoni għal dan id-deputat nazzjonalista Chris Said qal li dan huwa kollu gideb. Iżda ritratti li ppubblikaw diversi ġurnali u siti elettroniċi juru l-istati li nstabu fihom l-uffiċini. Konferma ta' dan ingħatat ukoll waqt il-programm Breakfast News fuq 1 ta' 2 filgħodu mill-Ministru Leo Brincat. Inqas miżjor għandi laqgħa ma' kumitat tal-NGOs. L-ewwel ħaġa li għamilt qabel tħalt hawnhekk iċċekkjajt biex nara jekk għandix siġijiet biżżejjed għaliex għalkemm l-uffiċċju tiegħu forsi issa jibda jiffunzjona, laqas għandi biss telefon li jiffunzjona. Appellaw għall-investigazzjoni tal-mod kif tħallew il-Ministeri. Naħseb li għandha ssir investigazzjoni għaliex mhux aċċettabbli f'soċjetà moderna u Ewropea illi nispiċċaw li għax tinbidel amministrazzjoni għax inbidel gvern il-pajjiż. Anke l-uffiċċju tal-Prim Ministru f'Kastiljan sta f'sitwazzjoni simili. Bl-unika differenza tkun li jinstabet kopja tar-rivista The Economist bit-titlu tal-faċċata jgħid Send in the Clowns. L-istess għall-Ministru George Vella li wkoll sab il-Ministeru tiegħu fl-istess sitwazzjoni.